Il-kuntatt u l-konfidenza bejn in-negozjant taż-żejt George Farrugia u Godwin Sant, uffiċjal għoli fi ħdan l-Awtorità Maltija għar-Riżorsi, ħarġet fil-beraħ permezz ta' numru ta' emails żvelati nhar il-Ħadd. L-emails li waslu biex Godwin Sant ikun sospiż b'mod immedjat mill-kariga tiegħu fl-awtorità juru kif il-kuntatt bejn iż-żewġ naħat żgur li kien għadu jeżisti sa' April tal-2009. Perjodu li matulu George Farrugia għamel arranġamenti mal-kumpanija Trafikura li kienet tirbaħ il-kuntratti taż-żejt biex Godwin Sant ingħata biljetti għall-logħba futbol fl-Ingilterra. Logħba li ntlabet fil-21 ta' April tal-2009. George Farrugia ħassib ukoll il-biljetti jaslu fil-lukanda ta' Sant. Il-Malta Today irrapportat ukoll kif ir-rabta mill-qrib bejn George Farrugia u Godwin Sant tirriżulta minn emails oħra. Emails fejn fihom kien hemm tarif dwar laqgħat ma' kumpaniji li jissupplixxu iż-żejt bħal Tenesol u Solar Total. F'email oħra Godwin Sant żamm lil George Farrugia maraf b'dak li kien qed jiġri fis-settur tal-enerġija, fejn saħansitra kkupjah b'email b'tarif intern tal-Awtorità Maltija għar-Riżorsi. L-emails kien jibgħathom mill-akkawnt tal-Gmail u mhux minn dak tax-xogħol. Fl-Awtorità Maltija għar-Riżorsi Sant kellu kariga importanti. Dan anki għaliex kien responsabbli li jara li ż-żejt importat ikun skont kif mitlub fis-sejħa għall-offerti. B'reazzjoni għall-emails żvelati il-Ministeru tal-Enerġija ħares qarrija b'mod immedjat u qal li Sant kien sospiż sakemm isiru l-investigazzjonijiet. George Farrugia nata proklama fuq suġġeriment tal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi biex suppost jgħid dak kullu li jaf dwar ix-xiri taż-żejt. Iżda issa qegħdin jirriżultaw fatti ġodda.